7 professjonisti mediċi ma nstabux ħatja ta' qtil involontarju ta' tifla ta' sentejn 12 sena ilu. It-tifla kienet daħlet l-isptar b'sintomi ta' deni u remettar wara li kienet diġà marret fi sptar privat u qalula li kellha l-influenza. Konsulent kien irreferi għall-isptar Mater Dei biex tingħata drip. Ftit wara anke l-ġenituri tat-tifla żviluppaw sintomi simili. It-testijiet tad-demm kienu wrew li t-tifla kellha sinjali ta' infezzjoni u 3 jiem wara li daħlet l-isptar soffriet arrest kardiopulmonarju minkejja tentattivi biex tiġi salvata, it-tifla mietet. L-awtopsja kienet qalet li l-mewta seħħet minħabba raġunijiet naturali u semmit il-meningite. Il-prosekuzzjoni xlit l-7 tobba bit-traskuraġni fil-mod kif eżerċitaw il-professjoni tagħhom. Fid-dawl tal-evidenza kollha li tresqet quddiem il-qorti, il-Maġistrat Rachel Montebello ikkonkludiet li l-akkużati kollha adottaw raġunar adekwat u raġonevoli ibbażat fuq it-testijiet kliniċi u l-istorja medika tal-pazjenta. Il-kondotta tal-professjonisti tmur ukoll id-fit mal-prattiċi korretti fis-settur tal-mediċina. Żewġ tirġiel mill-Bangladesh jingħataw il-libertà proviżorja wara li wieġbu mhux ħatja l-akkużi ta' użu ħażin tal-kompjuter u li bidlu xi informazzjoni ta' terzi persuni fuq is-sistema tal-permessi tax-xogħol tal-Gvern tal-EID. L-irġiel ġew akkużati li jaċċessaw informazzjoni elettronika mingħajr ma kellhom l-awtorità li jagħmlu dan, ikkupjawha, immodifikawha jew neħħewha. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-irġiel ġew arrestati wara investigazzjoni mit-taqsima ta' cybercrime tal-Pulizija wara rapport li sar f'April li għadda minn persuna wkoll ta' nazzjonalità barranija li allegat li xi ħadd aċċessa s-sistema ċentrali tal-permessi bl-ID tiegħu u rrevoka l-permess biex jaħdem. Il-vittma qal lill-Pulizija li qed jissuspetta li dan sar biex jiġi deportat. Il-Pulizija ntraċċaw l-IP address minn fejn setet saret l-azzjoni għall-appartament mikri f'Birkirkara. Eventwalment fil-qorti ħareġ li kien hemm numru ta' persuni oħra jgħixu fl-imsemmi appartament. Il-Maġistrat ġew mifsud laqgħa talba l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet. Raġel li ammetta li jumejn ilu seraq 6 fliexken tal-alkohol minn ġoħanut fil-Ħamrun ingħata libertà kundizzjonata mill-qorti li ħeġġitu biex ifittex lajnuna għal vizzju ta' droga. L-akkużat ammetta li kienet isegwi programm tal-Caritas iżda reġa' għal vizzju. U ġie akkużat ukoll li wettaq is-serq waqt li kien taħt probation fuq akkużi simili li jmorru lura sentejn. Il-qorti ħelsitu mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet u ħeġġitu biex ikun diligenti u issietu biex iżomm il-bot mill-inkwiet u mid-droga. Il-Maġistrat kien ċar, qallu li drogi joqtlu iżda d-disciplina qatt ma qatlet lil ħadd.